Jisima Mildred Azzopardi l-mara li mietet il-ħadd bil-lejl wara li spiċċat maqbuda bejn żewġ karozzi, mara ta' 62 sena mill-Ħamrun illi mietet fil-post, eżatt fejn sa ftit sigħat qabel kienet qed tirrilassa u tistat mar-raġel tagħha. L-inċident seħħ f'xatt il-barriera fil-Belt Valletta fiż-żona magħrufa bħala Talis. Il-pulizija marru minnu fih fil-post u minn stħarriġ preliminari riżulta li kienet seħħet ħabta bejn Subaru impreza misjuqa minn żagħżugħ ta' 23 sena, residenti Raħal Ġdid, u Ford Fiesta li f'dak il-ħin kienet wieqfa fil-ġenb ta' triq. Fil-ħin tal-impatt Azzopardi nqabdet bejn iż-żewġ vetturi fil-waqt li r-raġel li kien fil-karozza Ford Fiesta sofra xi ġrieħi wkoll. Xi vetturi oħra li kienu pparkjati sofrew ħsarat. Fil-waqt li x-xufier ta' 23 sena ma sofra ebda ġrieħi, tim mediku tal-assistenza minnu fih l-kopja, iżda sfortunatament il-mara li hija om ta' 4 titfal ġiet iċċertifikata mejta fil-post. Jassistu lill-Pulizija kien hemm anke tim mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fil-waqt li t-triq ingħalqet kompletament għal xi ħin. Ir-raġel ta' 69 sena ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza u ġie ċertifikat bi ġrieħi serji u qed jinżamm fl-ITU fejn qed jissilet għal ħajtu. Ftit qabel għal ħabta ta' 7:30 ta' filgħaxija, il-Pulizija ġew informati b'inċident ta' traffiku separat li seħħ fi triq il-Marina f'Tal-Pjeta. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li raġel ta' 58 sena resident iż-Żejtun kien qiegħed isuq mutur tal-għamla Honda meta xi raġuni tilef il-kontroll, kellu impatt ma' bankina u waqa'. Bil-mutur jispiċċa mal-fens tal-plastik illi kien hemm fil-ġenb ta' triq. Tefa' ta' ġebla bot minn fejn bħalissa għaddej il-proġett tal-imsida. Ir-raġel ingħata għajnuna minn tim mediku ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza iżda sfortunatament kien iċċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Il-Maġistrat Ian Farrugia ġie infurmat biż-żewġ inċidenti u fetaħ inkjesti separati, filwaqt li l-investigazzjonijiet mill-Pulizija għadhom għaddejjin.